Issa naraw, dan kien wieħed mill-messaġġi ewlenin li ħarġu minn intervista mal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil fil-programm Disset. F'ċirkostanzi minnhom għad irid jara li xu m'għandux pożizzjoni, f'oħrajn għad irid jara x'setajt Marlin Farrugia. Tista' pereżempju tasal fi ftehim ma' Marlin Farrugia li dikjarat ruħha kontra l-kaċċa u l-Partit Nazzjonalista qal isma' il-ftehim li għandna tal-kaċċa jibqa' hemmhekk. Kif tista' tasal? Mela lejn biex naħdu għamada waħda. Ħana tnejn biss u ħalli jaħrabilna fuq pereżempju it-Tunnel ta' Għawdex. Ambjentalment, żgur li l-alternattiva mhux se jaċċettaw u naħseb Marlin, ma nafx għażat fejn inti fuq dawn iż-żewġ punti ma' Marlin. Impoġġi magħha madwar mejda nitkellem. Dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment ukoll kellu tweġiba simili. Ser tirtira l-programm ta' ċittadinanza? U naraw x'nagħmlu. Sansitra qed irid jara jekk jaċċettax ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali għalbiss li tama li jagħmel dan. Riżultat ikun aċċettat? Jiena nittama li iva. Fi programm fejn tkellem ħafna dwar trasparenza u għamel ħafna akkużi ma wieġibx dwar każ tal-invoices folots biex iddaħħal l-eluf mingħand negozjanti iżda qalli jemmen li dan ma jitfax delli kraħ fuqu. Ma taħsibx illi inti anke mill-oppożizzjoni sejra għal din l-elezzjoni bdel fuqek minħabba l-irċevuti tal-DB li jisallu ma ħriġthomx u anke tistakar għall-Kummissjoni Elettorali milli tinvestiga Assolutament le. Fil-programm, Simon Busuttil baqa' jinsisti li din mhix għażla bejn Joseph Muscat u Partit Nazzjonalista qed jgħid li din hija għażla bejn Malta u Joseph Muscat, meta fl-aħħar mill-aħħar hija bejnek u Joseph Muscat, hija nuqqas ta' konfidenza u fiduċja fik meta qed tpoġġi din il-pożizzjoni li hawn slogan iktar politiku minn ħaġa oħra. Grazzi, battili bil-posta. fuq l-istazzjon nazzjonali Simon Busuttil ma naqas lanqas li kwota l-kandidat favorit tiegħu. Salvu Mallija darba kien qal waħda tajba. Għal jekk iż-żewġ gandlieri mhumiex tal-fidda, il-probbiltà hi li l-kurċifiss bejniethom huwa falz.